Il-klijenti li għamlu użu mill-bank Nemea kienu marfa li ma jistgħux jiġbdu aktar minn €250 kuljum. B'konsegwenza ta' deċiżjoni l-bank jitpoġġa taħt ordni ta' amministrazzjoni minħabba nuqqasijiet regolatorji nnotati mill-Bank Ċentrali Ewropew u l-Awtorità Servizzi Finanzjarji Maltija. Il-bank ma jistax jiftaħ konti ġodda u lanqas jaċċetta d-depożiti ġodda u l-klijenti kienu marfa li din l-ordni teqpa' fis-seħħ sakemm ma toħroġ ordni mod ieħor mill-MFSA. Il-Bank Nemea li opera minn Porto Mazo huwa bank li jaħdem online u fost id-diretturi tiegħu għandu l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi. L-MFSA ħatret il-PricewaterhouseCoopers biex tamministra l-assi tal-bank għall-iskop li jkun imħares l-interess tad-depositanti u klijenti oħra. L-istess ditta ta' awdituri għandha tassumi kontroll tan-negozju tal-bank u biex tieħu ħsieb aspetti oħra skont l-ordni li tista' tagħti l-MFSA. Għalkemm l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi huwa wieħed mid-diretturi tal-bank ma jidhirx fis-sit elettroniku tal-kumpanija mad-diretturi l-oħra. Però s-sem tiegħu huwa konfermat minn tarif tar-reġistru tal-kumpaniji mal-MFSA.